سور گاودنس حاجت بیرا بخال دی مکی زیادی کاسا اسما اتس گول داو کل کارتی لی اورا اتنا تایبینو یک ات تو بتا من داخل اتنا دل کم یه لسن هات کم انت افوکاتی و نوتال لی تشتی او انتم و الفیم کم چارو تون تی داخل امر تو و امنو لی ات تیتی اسما دیس اس سیریس تا احنا نستاو نیت الفول گازین دال باند از کن داخل کنترات اللحوة اللحوة رس لحوة عشارا شیامنون نستار رحال کیکو اسما Aħna għanna responsabilta, għax aħna din fil-komitat bħalissa. Jien qabel irid nisma' spjegazzjoni minn Sur Gawdenz, għax din maħla s-silkar għardaw l-aħħar snin ma tantx qed tinżilli. Ara, ġibna għadaw kull-karti l-aħħar li nara naqajjen għax issa esperjenza għandi hux, għax issa ma' avukat issa qed naħdem jien. Mela l-Ministru tat-Turizmu għandu jiġi għada fid-disa. Lil-Grace Ball tattilgħu biex takkumpanjahi. Għax bejn jedna. Il-ministru jħob jiddiħez da xej mannisa. Grace Ball ta' vżata u preparata sur Gawdenz. Ma' għaklest. U l-Roger għatlu ux, ħabba reception irdu namlu l-ministru għara. Roger jafu kolla xempiltlu l-lum għara nofsenar. U l-Warden għatlu biex uħroċ it-tabelli fit-tri għoddim il-kussil ħalli ma' jkunxem parking. Il-Warden jafu koll, infatti triq ġamalu għax ġamil it-tabelli. Konsu, ma' laxjon, osme. Ivi ħassa sur Gawdenz kemm se tinkwita, inna ġurnata nippreparaw illum, kollox li jestanna. Iva mer minn hekk inħobbhom l-affarijiet li jkunu sew mal-ewwel, ħalli kolli moħħi mistrija ma. Ajna ġuna ddu. Skont dawn il-karti Roger għandu raġun. Mela kien hemm bżonn ta' metlet kwarti taqra l-karti biex tgħidilna li Roger għandu raġun. Mhux jiġi qalilna hu li għandu raġun. X'kol waqra vera mort l-università għax kien hemm il-wisa jentix bejn ta'. Ħallikom il-firda ta' bejnietkom bħalissa. Bħalissa iktar minn qatt qabel hemm bżonn li ninaqdu flimkien biex nieħdu deċiżjoni drastika li skont l-opinjoni tiegħi hija bżonn juża għalġi ta' dal-gażin. Jien beħsibni, nipproponi u ressaq mozzjoni biex l-Avukat Gawdenz Bilocca jirriżenja mill-President. Toqgħodux tinkwetaw. Magazin, għaliex jien mal-indunajt mort minn jeddi u ħallas minn buti il-kera li kien hemm blura l-art ta' dal-gażin. Jiġifieri sit l-art aċċetta. Tiżguli aċċetta, imissu ma aċċettax kelli nteflet three bedroom biex aċċetta. Għadha nagħmlu l-konvenju u sa xahar iddieħel ikollna l-kuntratt lest ukoll. Oħriġ dan kollu minn tiegħek, Roger. Jażgur, għax jien il-gażin inħobbu u rrid naraħ biex il-qudiem. Dan li nkun mezz ta' sfog delizzju li għandi. U biex nedikon kollox, l-art issa saret proprjetà tal-gażin. Għax jiena biex tajtu l-flett qedlu li tina l-art u ssi proprjetà tal-gażin u aċċetta. Rażet Roger, rażet Roger is-soċi u nista' raħalem is-somi buzulek il-qiegħ ta' saqajk lilek. Jiġifieri l-inkwiet għadda issa. Min kemm intom ma tifhemni. Mhux diġà għallek li kollox għadda, eh? F'kull waħda wkoll. Ħalli sinna ħafif u spiċċa vera roċ. Isentom jessi biex tifvutaw għallin naħu il-Gawdenz mill-President wara l-bawxat li għamilna. Mela l-għada jidelli kollu sew għanna me. Għatlek jien sur Gawdenz li meta tħalli f'idejja ma jiddispjaċikx. Naf me, imma l-għata għada tiddetermina il-ġid kollu tar-raħal. Mela x'għandek f'moħħok sur Gawdenz? Biċċa xogħol bejra nar li jista' jgawdi minna kull ċittadin tar-raħal! Imma lissa ma nista' ngħidlek xejn, għax l-ewwel saq titkellimha mal-Ministru. Bil-ħaq, lill-Ispettura f'żajtu! L-Ispettura f'żat ukoll sur Gawdenz. Kollox sew mer. Mela ħammur mer għax kelli laqaf mal-Kumitat tal-Gażin tal-Banda. U deġa sajjar tard ħafna. Allum ta' sekk u tista' titfi kollox. I will vote against
Is-Sur Gawdenz. Eh, u jekk naħu Sur Gawdenz il-ma ħanpuġġu minn floku. Tajba di, mhux ovvja, mhux lili. Ma nafx roġ, għax ifhem. Eben band għandek mit-telf raġuni l-Sur Gawdenz ħafalza stikka u ma laħu intom tafuni u jiena Dottor Lorenz laqwa ħabib li għandi issa. Biex nifvada għandrieħu. Anka jiena nsibajib saw. Ara x'għamel miegħi, lili ma sablix postajab ma' Stef. L-avukatessa Dottor Stefani Ċilja li jgħidik. U lili ara kemm il-business qabadli, dejjem lajt lira bis-saħħa tiegħu. F'kelma waħda dak li għamilt għalikom jien ma jiswa xejn u ma tapprezzaw xejn. Le le toħoddix ħażin, Roger. Storja ċara daqs il-kristall li l-avukat Gawdenz Bilocca wassanna r-rovina. Eh, allura x'forsi nisa miskin. Imma f'dan l-affarijiet ma tistax tinsa għax tfalli. Ara guys, jien ukoll ħabib tal-avukat Gawdenz Bilocca. Imma b'dana kollu, jekk żbalja, irid ibgħat il-konsegwenzi tal-iżbal tiegħu. Min jaf li kieku ġrat lilna dil-ħaġa, eh? Kemm kien jitfana l-barra niġru? Eh, ma kienx joqgħod jaħsibha. U mal-prinċipji ma tistax toqgħod tilab, ħabib u mhux. Kieku sewwa qed titkellem ta' ma xorta jibsa. Skużawni l-aħwa li ġejt naqatart imma kelli klijent tal-uffiċċju ta' f'inti kien daqsxejn każ jaħraq. Ma jimpurtax Sur Gawdenz, issa kulħadd hawn nistgħu nibdew. Tajjeb wis, x'għandna fuq l-aġenda llum? Naddu l-mozzjonijiet. Hawn xi ħadd li jrid iressaq xi mozzjoni? Jien Sur Gawdenz. Fajjar Roger, fajjar. Jien nixtieq li ressaq mozzjoni li jitneħħa l-avukat Gawdenz Bilocca mill-President tal-każin. Mbagħad wara ssir elezzjoni oħra biex naħtru President ġdid. Hawn xi ħadd jissekondah? Jien nissekondah. Tajjeb wis, niġu għall-votazzjoni. Skużi, Dottor Lorenz, inti fim ċet isir? Kienu jiġri. Roger għadu kif ressaq mozzjoni biex inti titneħħa minn President. X'għamel! Proset għalik, Roger! Xi ħaġa bħal di minn għandek nistenniha! Ara minn sħabek l-oħra le! Dejjem raw x'għamlu biex għajnuni! Imma minn għandek li fixkil ma nsibx jien! Imma tibżax, oġ votazzjoni trid! U votazzjoni konna ħana raw minn għandu l-maġġoranza u ġew! Mela nifutaw, dak favur li Sur Gawdenz ma jitneħħex bil-President jew lojdejhom. Il-vot tiegħek ma jiswej Sur Gawdenz, għax int bħala President m'għandekx vot li jifpeta li ġun daqs. Issa nifutaw, dak favur li Sur Gawdenz jitneħħa bil-President jew lojdejhom. Entom! L-akbar ħbib tiegħi! Ħbib konna u mejja se nibqgħu Sur Gawdenz imma nsiba. Xi ħaġa gravi ħafna li torta traskuraġni tiegħek konna se nitilfu l-gażin tal-banda. L-iswed irridu ngħidulu iswed u l-abjad irridu ngħidulu abjad, mhux hekk? Għal darba ħnaqbel ma' Andru Dottor Lorenz. Nixtieq li kien mod ieħor. Ma r-raġuni ma fihiex forza. Ma tistax ma tħallas silkera tal-gażin konna ħanitilfu kollox. Għandkom żball, ma jistax ikun! Hemm il-karti li għandu Roger, juru biċ-ċar, illi inti ħati. Bil-fors hawnx iżball, imma tibżawx, iż-żejt jitla' fuq x'ilma. L-aħwa kemm ħodha bi kbira miskin. Aħjala, mhux sort tiegħu. Wasal tila, l-est biex tilqgħu ta'? Jiena l-est, Roger. L-est għalih u l-est għalik ukoll. Dena Sur Gawdenz Bilocca. Għandu biċin. Tidher li bniedem fortunat għaliex mdawwar b'ħafna nisa sbieħ, le? Isma' jiena
smajt ħafna dwarek, taġi fili xaħġa naf. Anka jinta smajt ħafna affarijiet dwarek. L-aħħar waħda reċenti kienet, meta talbu r-reżenja tiegħek. Oh, insomma, opinjonijiet, ifhem, opinjonijiet. Tagħmel il-merakli u ħadd ma jindunawx. Opinjonijiet, opinjonijiet. Roger, mhux għal xi ħaġa ta' naħseb aħjar tassisti waħda l-lontok. U titilqu għalina l-tkellem għall-Ministru. Hemmx sister hejn. Bonġu, tal-me. Bonġu, bonġu. Allura nibdew bil-laqa? Dina s-segretarja tiegħi. Għandi pjaċir. Għax dik għalija biss. Tista' tpoġġi. Kif taf inti, Sur Gawdenz, jina qed indur l-irħula kollha ta' Malta Għawdex, għaliex għandi frasi li irrid nagħmel xi ħaġa biex inkabbar l-interess fit-turisti ħalli jibdew iżuru l-irħula tagħna. U ġejt hawnhekk biex għax jina qed indur is-sinki kollha u fil-każ tiegħek xtaqt ngħidlek x'taħseb illi r-raħal tiegħek jista' joffri għal dan il-ħar. Ir-raħal tagħna joffri t-toroq tiegħu. Mhux nifmek ta' jiġifieri mhux kull raħal għandu t-toroq tiegħu? Sewwa tajt Sur Ministru. Imma mhux l-irħula kollha għandhom lili il-ġenju l-Avukat Gawdenz Bilocca! Għax jien għandi f'moħħi li fit-toroq tar-raħal tagħna nistgħu nġibu t-turisti lejna b'riżultat li nkabru sew l-ekonomija tar-raħal u tal-pajjiż. M'inhiex nifmekra, m'inhiex nifhem eżatt xi trid tgħid fejn trid tasal. Mhux taf xejn il-pajjiż imur lura hekk il-moħħ tagħkom il-Ministri mhux kapaċi jifhem. Niżel Mar, niżel. Din il-proposta li se ngħaddi lill-Ministru. Ara Sur Ministru. It-toroq għalfej qegħdin. Ara, biex jgħaddu n-nies minnhom u jmorru minn post għalihom, le? Proset, qed nara li s'hawnhekk boħħok itik. Issa x'jgħaddu fit-toroq? Karozzi, roti, nies, biex kollox. Eżatt. Jgħaddu l-karozzi. U taf kemm hemm nies li huma dilettanti ta' tlielaq tal-karozzi. Issa jingħad, kieku aħna n-organizzaw Grand Prix tal-karozzi. Xi tellieqa. Ara kemm ukoll hawn nies li jieħdu l-interess u jiġu jżuru r-raħal tagħna. Mhux hekk biss. Issa jingħad. Jien għandi kuntatti ma' barra minn Malta. Ħalli jiġu s-sewwieqa barranin jipparteċipaw ma' dawk Maltin. It-toroq tagħna dojoq u joffru opportunità lis-sewwieqa biex juru l-bravura tagħhom. Għana jidlek ta' mhux faċli s-suq fit-toroq tagħna bħal dawn. Inti taf, lis-sewwieqa dik challenge kbir kun għalihom, allura jitlu għaliha. Għax ikunu għedin juru il-bravura tagħhom kemm jafu jsuqu. Jina, bekk nemmen li konna parteċipazzjoni qawwija u dinja. Jina, ngħidlek insomma, ma nsibx naqbad ngħidlek għaliex l-idea tiegħek hija tajba ħafna. Anzi jina lest biex nappoġġjak għal dawn l-affarijiet u anzi nħalli f'idejk ħalli tasal biex tagħmel dan li inti tixtieq il-proposta tiegħek. Jina qed nieħu gost li l-idea tiegħi oġbitek, biss inti taf li biex torganizza xi ħaġa bħal din, tiċċertu fondi, trid il-flus. U taf inti hawnhekk raħal żgħir u fejn inti ma tantx nista' niddisponi bil-flejjeż kbar m'għandix mhux hekk. E qed nifhmek. Issa nagħmel direct order biex jingħatawlek il-flus kollha li teħtieġ. Jina nemmen li bdina il-ħaġa għandna mmorru ferm tajjeb għandna ndaħlu aktar flus milli għandna noħorġu. Proset Sur Ministru, mela ftehmna. Issa kemm tifferma li waħda hawn kjo xmod. X'nagħmel? Nifferma fejn. Come on, Sur Gawdenz. Gentleman's agreement, mhux biżejjed.
Toħu xalik, Sur Ministru, imma minu bħalek, għandkom ħabta t-wedu, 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 dak t-wedu, ma jisir xej, imma ħjarek kollox bil-miktub biex wara ma jkunx hemm minn kwiet. L-għalik u lanqas għalija. Ma jfutax, nifermalek, meħleb, għal-tfalla għal-daqsek. Akkaħjar. Kunten? Allora sa, meta taħseb illi ħatati bidu għal dina il-Grand Prix? Data fissat m'għandix. Però biħsibni waqqaf sotto komitat fih dan il-kunsill lokali ħalli jibda l-preparamenti. Tajjeb, dawguralek illi jirmexxielek. X'għandu jdeħk is-skin man? Sur Gawdenz, tista' tgħid li minn feħriġ b'din l-idea tal-Grand Prix u minn huma dawn is-sewwi għal jgħid bihom il-Ministru? Konfondi xejn jasom hemm, jisek it-sina dejn. Jien għamilt, kiesni l-università, nistudja dwar is-sewqan. Ħalli f'idejna, dik sa tkun opportunità kbira lina, ma? U għaliex għalina? Ma, inti ħoħsi biex illaqgħu il-kumitat tal-każin tal-banda minn barra Roger. Għaliex minn barra Roger? Għax qed jipprova joħod li posti. Il-bira ħadda mozzjoni kontrija u kaċċjoni minn President. L-oħrajn ivvutaw kontri. Ma kellhomx triq oħrawx. Roger nixxielu jikkonvinċihom. Biss jiena naf illi l-provi li hemm kontrija huma foloz. U għaliex sarni m'għandix provi konkreti biex nirbaħlu. Fejn se laqgħu il-kumitat? Il-lejla għal ħabta tad-disa ta' filgħaxija fil-kantina. Fimtek. Sota xeħnif tinkom. L-ahwa, l-ewenet, grazzi u nir-ingrazzjakom tal-ġejtu, tal-jurajtu il-fiduċa fija. Zon ftit, għal-menu nejt għalija minix najt li l-ġejta u għedna qbel miak ma dak li għamilt. Il-ħazin, ħazin jibqa. Ma ma nibdow, tibdix tintromponi li Sur Gawdenz ta' għalla ħaj tkellem, do tkellem. Jifa furtija kif votajt imma Sur Gawdenz. Issi ħasra ħallikom minn vota favur u minn vota kontra. Jina, jienet nissuspetta li lanqas Roger ma jaf il-verità. Jienet nissuspetta li xaħat labu u daħaq bieħ. Jista jkun għax li sit-lart kellu jtieħ flet three bedrooms, one shower, one toilet biex aċċetta. U Roger aċċetta? Aċċetta, bħalissa qegħdin fuq il-konvenju. Xi xahar ieħor għandhom jiffirmaw il-kuntratat. Hemm bżonn nara sew x'in idid ta' ħwida. Xi ħadd qed jipprova jitħaq b'Roger. Wara kollox, aħna l-kol bibdiegħu. U għammi li xammi li jemżon iħazzu bil-ġejt, u mux bil-dani. Jemżon il-iftħulu għajneħ. U s-sena għamlu mela? Men, għajdilu għahda s-sena għamlu. Blajnuna tal-Ministeru tal-Turizmu sen organizzaw Grand Prix. Imma jintan li t-istamu ma nafxinu? Ma allura laħħalqek, forsi toqot naqra attent għat itallem. Grand Prix u matli laq tal-karozzi, George. Ħawwa t-tuni s-sata. It-tliq tal-karozzi, x'għandhom x'jaqsmu mal-kwistjoni tal-gażin? Għax dan il-Grand Prix kont se nagħmlu jinfisem il-gażin. Ħalli l-flus li ndaħlu imorru kollha fil-kaxxa tal-gażin. Issa jiena dan ma nistax nagħmlu peress li jiena m'għadniex president tal-gażin tal-banda, allura jien għadt forsi nagħmlu sotto kumitat. F'isem il-kunsill lokali. Imbagħad! Wara li għaddi kollox, u forsi għaddi kollox biex il-ġejt, il-flus jarġu morru fil-każin tal-banda. L-ahwa x-taħwit. Tejdu li x-linġib id-dinja fit-tarf. Imma l-Grand Prix, fej sa jisir, mela ħnanna x-toroq minn fejn intalqu l-karozzi għaw Malta? Jasra, Andrew. Isek it-si għadel, jasra. Kemm il-pessimist. It-tlila jisiru kolla fit-toroq tar-raħal.
U fit-turuq tagħna bil-kemm taddi karozza waħda ħsebu għargem ħajaddu tnejn. Dawn se jkunu organizzati. Min jagħmel l-iqsar ħin. Andru, għamil li pjeċir u għal-ħal, hekk għax żbajt narak ta' qazzajt, jien ma nafx kif sunshine tiegħek, kif tħallik u tissapportik tgħid tagħmel il-ġurnata kollha inti ta'. Kieku ej, kieku taħdem miegħi, kieku ilek li mort irreġistra inti. Il-Ministeru tat-Turizmu se joħroġ il-flus kollha u se nagħmlu premju ta' sabiħ ta' 10,000 lira għal min jiġi l-ewwel post u se jiġu x'isewwieqa barranin ukoll. 10,000 lira? Il-laħwa 10,000 lira summa sabiħa. Allura jien nistani ħosem? Ux tuħosem, tuħosem, tuħosem laqqas ta' fis-suq inti dawk l-10,000 lira diġà għamiltom tiegħi. Għax maħun ħatta jibdaq si li għafisu fit-toruq dojuq tar-raħal? Nitallim, tajt musaxħa li 10,000 lira li l-ek xkol wahda? Issa naraw min jirbaħ. Iva laħwe ħassa, isimawni. Juhu sen min irrit. Jina sanamen setta regolamenti. Biex kun ħat jimxi fuqom. Aktar man kunu. Aktar aħjar. Jina sanuħu sen ukoll. Issa kull marit minnalkom laħwa illi tejnuni n-organizza din il-Grand Prix. U fuq il-bicċa xogħol ta' Roger, kif se nibqgħu? U hawn fejn tidħol int, Johnny. Jien? Iva inti, irridu nħajru lil Roger biex juħos hemm f'dan il-Grand Prix. U inti wkoll tkun se tuħos hemm. Imbagħad kif titlaq it-tiġrija, kif jitlaq Roger, inti tieqaf mit-tiġrija u tmur l-uffiċċju tiegħu tfittexxi dokumenti. Taf inti, forsi inti tafa' xi daw ġdid fuq l-istorja. Imma jien irrid nirbaħ il-Grand Prix. Tkun qed tagħmel sagrifiċċju għal kawża ġusta. Wara kollox int l-aktar wieħed hawnhekk li għandu esperjenza fis-CIA. Weja come on boy! Ejja Johnny, ejja, weja! Int l-aqwa wieħed Johnny! La konvinti minni! Lest li nidħol għalija! Kollox hawn, trassu trassu ħajdilkom kif ħan organizzaw il-Grand Prix. Trassu trassu. Dejjem jivvintaw l-inkwiet. Ma somma skontaw għandek 10,000 lira premju. Kieku għandi fejn qidhom 10,000 lira. Għax hemm dik in-niċċa ta' San Pankrazju trid dawri wan. Sal ilma qed iċarċar minnha. Imma minnha 10,000 lira se tibqa' feliċ. Allora jina għandi dritt daqsa tiħor naħosjen fi għadin. Immur ninkiteb. Issa stessa immur ninkiteb. Għax niftira. Sfuna tajba. Ara me. Biex nidju għazah tara. Ja blenna. Tara. Il-bien ma? Muriftaħ. Naqtaw? Għalik, dinijen. Ħamsa. U jgħed nejn tlita erba ħamsa. Aw me, ħanet kalmu l-Sur Gawdenz? Edħol. Sur Gawdenz, ġejt ngħidlek kelma. Għajli sur kapilla. Għax, ixtaqt inkellmek fuq il-Grand Prix. Ħsibtu jien li se sipprexxat li ħaj ipprova jfixken, imma qatt ma b'sart li sa tkun hemm sur kapilla. Mi jien? Le ħassa sur Gawdenz, anzi, jien ġejt ninkiteb biex naħu sehem. Esma Sur Gawdenz, da mhux affarijiet ta' daħtaf. 10,000 lira u 10,000 lira. U bħalissa inti bżonnhom iktar mill-manna biex forsi nirranġa dik in-niċċa ta' San Pankrazju. Kollha qiegħda tismermer. Ha, mel-issa nagħtik formola tal-applikazzjoni la tittuħu se? Efimni, l-ewwel irid nara ir-regolamenti xi jgħidu, eh? Ir-regolamenti huma sempliċi sur kapillan. Tista' tuża kollegu ħaġa li għandha rodi bħal
Karozza? Scooter? Motor? Carro? Carretton? Rota? Insomma, l'asla fedek! L-importanti sur kappellan illi biex tirbaħ tittamel il-korsa kollha f'qasir żmien. Insomma, mhix diffiċli kieku. Ara, lesti nidħol għalija sur Gawdenz. Għatini formula tal-applikazzjoni. U jekk ma jimpurtax sur Gawdenz, tgħidxejn li jinsa nieħu sehem. Għax ma tafx jent insejn in-nies. U forsi dak nhar inkulli bes b'tali mod u maniera li ma ninarafx ma tifhimniex inti. Jekk inik ix-xewqa tiegħek sur kappillan, les li nilqa' talba tiegħek. Tieħu l-formola me. Grazzi. Issa nimlija bil-kwiet u nawilkom. Żomda xejn sur kappillan. Kull applikazzjoni tiswa 50 lira. Tapplika jew ma tapplikax, titħallasu. 50 lira. 50 lira, s'qod iġibha bi kbira x'kull waħda 50 lira. 50 lira x'inhu waħda 10,000 lira. Żgur, mhumiex kieku, mhumiex. 50 lira qed? 50 lira. 50 lira? 50. Ħarsu lem. Ħares lem. Sur Gawdenz. Tletin. Erbaħin. Amsi. Amsi. Amsi lira. Grazie sur kappellan. Nauguralek. Kolo berghi. Amsi lira. L-ewwel betxu ġewwa mar! Good morning, Roger! Buongiorno! Ġibtlek dan! Għax jiena naf li inti dilettant ta' tlilaq tal-karozzi! Dilettant tal-karozzi tal-maqqas nifhem fihom jien daw! Jiġifieri, m'intix dilettant! L-organizzat mill-Avukat Gawdenz. Ma tafx li bħalissa jiena u maħniex nitkellmu. U jiena naf li jien timġġielet miegħu. Mhux anke jien miġġielet miegħu, anzi taf li jiena kont l-ewwel wieħed lilek appoġġajtek. Imissa dan spiċċa u miet. Dan il-Grand Prix organizzat mal-Ministeru tat-Turizmu di ħaġa serja. Jien naf li kellu laħħa mal-Ministru. X'inhu 10,000 lira premju? Mela ta' dawk dilettant int? Ta' dawk kejfa ta' dawk? Qed tara, jien għalhekk ġibtlek il-poster ta'. Ma titħajjarx toħu sehem. Żgur li nittajjar u jiħan nirbagħhom. Sibtu li se tgħid kejfa Roger. Isma', ġibtlek l-applikazzjoni ta'. Kemm niżel ismek, l-indirizz u tiffermali. Ara mġejjid. Roger. Issa ngħaddi ntiru jien li sur Gawdenz. Telephone number. Dej, kej? Il-ferma Roger, jgħek, non ferma jkej. Skużan. Għawni, hej, fodeli, għanerba. Roger, jgħek ma importax, 50 lira. U kollu, ma nina u problem. 50? 10, 20, 30, 40, 50. Għadux 50. Fedek, mbata fatt li ricevuta. Thank you, John. Thank you, Roger. Għalli fideja. Għalli, għal Grand Prix, Schumacher.
Oh, yes. Mellin ta' dekaw, fiċin sejr biħi d-donat s-sillu? U sammur. Dak xinu, ġorġ, għanna? Għaxi s-sorgawdan se t-organizza t-ġrija tal-karotzi. Isma, u mux bil-karotzi bista, tista' t-tallaq bil-mutur, bil-skute, bil-rota, ta' zinin, biex trid inti. U min jagħmel il-kursa fl-inqas ħin, jirbaħ 10,000 lira. Għaxin tistenna, ma rapplika! Ħadd irbaħ! Jekk ikun tħajjart, m'hemm ma naf insuq xejn. Imma kif kelli nitabba mitruħ bħalek? Mela ħalli 10,000 lira jaħarbu lek mit-taħt ħalek. Imxi issa ngħidlek. Issa nagħmlu. Issa ngħidlek jien. Hi my girl. Min imissu jalk. Jien. Roger, irnexxieli nikkonvinċir, hawn l-applikazzjoni tiegħu u l-5 lira. Mela l-ewwel pjan lest, jonqos it-tieni pjan mhux hekk? Inti ħalleh fidi ja ħasra sur Gawdenz, jekk qed nuża l-esperjenza kollha tiegħi illi kelli fis-CIA, ħalleh fidi! Tinsiex tuħu ħsieb it-tiġrija? Sur Gawdenz, ħalli fidi din l-applikazzjoni tiegħi. Sam daqsx naħseb insejt xi ħaġa ta'. X'in sejt? Il-5 lirek ma jipportax. Ta' xiex? Tal-applikazzjoni! Nele, ma nistax nimxi bil-preferenzi jiena biex wara ma jgħidux xejdu liqbis talik u mi jak mod u ma ħadd ieħor mod ieħor. U ħa ngħidlek eh? Jekk tinqabad, issi ma nafekx jien. Iġifieri, trid 50 pounds. Mhm. Sata ġoni! Naw għralek li turba, eh? Issa, trasu, trasu, għandikum xo għrati. Isma, dak ħajdu ma jemġew kalċa. Jena edha unnek, biex ħat minnkom ma jaqbez il-kalċ. U għaw xinu jġri għaw? Aqraħa, aqraħa tkun taf xinu jġri għaw. Grand Prix, jieħu sem minn irrid. Bassa jkollu xi ħaġa li timxi bir-roti. Pereżempju, karozzi, karrettuni, roti, karrijiet, scooters, muturi, eċċetra, eċċetra, eċċetra. Premju ta' 10,000 lira. Il-laħwina! 10,000 lira fi premju! Nista' żommu dal-post, nista' żommu! Żommu, żommu! Ara ma damtux il-kax, ta'! Ara xi ngħidilkom! Dara! Dara! Betty! Fej Eda, Betty! Wow! Dalla jgħat kollu, wow Eda fil-kamma ta' sodda tijak! Betty, Betty! Għara xandi, Betty, għara xandi! Grand Prix. Għawnek fil-raħal? Mela, u jista jieħu seb. Kulħod, Betty! X'taħseb? Aħna, u mela ħna nafu nsuq u dor. U le, hemm xarfej karozza ta' tista' tuża anke skuter? Taf is-suq skuter? Għad ma provajt, ma nafx. Oj, ma Betty, għasra ma li ti xej ma taf, għara, itlaq minn kollox minn idej, u għajja mjer, għan inkidbu, istan għal ma kissuq li skuter. Grazie, Don. Għan. Isma, Sir Gawdenz, diġ bitċa xoli. L-raħal kollu jaf li sessir Grand Prix ġo raħal u jiena il-Warden ma naf bxie. Għandek raġun Warden imma bl-entuzjazmu nsejt najdlek. Imma s-sala jataw, għana tik il-mappa ta' raħal. Nimlu għadha mappa. Għawnek Warden, għandek il-mappa ta' raħal minn fej sa jgħaddu il-karozzi tal-Grand Prix. Dizomma, għamel mitej kopja minna. Ħalli nqasmuhom lill-parteċipanti kollha, eh? Ħalli jkunu jafu minn fejn għandhom jgħaddu.
imma l-mappa tirom di kienar stess. Ħallin qajmu hekk, ċertu interess għat-tiġrija. Ħalli fidi. Rigward permessi. Dawk inħalli kollox f'idejk. Applika inti u tkellem mal-ispettur. Issa nħossib kollox jien kollox sew. Isma, meta ħajsir il-Grand Prix? 15 oħra. Kollox sew Sur Gawdenz, ħammur nibda naħdem. Però raqis li darbohra tafżani qabel, mhux tgħidli l-aħħar minuta, għax tal-aħħar minuta nagħtik. Issa, il-Warden mur qassem il-mappi bil-parteċipanti. U ma jigwidaw ruħu fuq il-mappa u ma jaslu qatfit minn men! Imbagħad jiena nasel l-ewwel wieħed u l-premju rotu kollu jien men! Tajdli qalbi ġej xi ballankwiet Sur Gawdenz. Tiħalli f'idejja ja ħasra man. Lil Roger irid iddih lezzjoni ħanar għalfejn hu miġġieled miegħi. U l-flus noħduhom aħna. Issa ngħidu ruħna l-applikazzjoni man. Isma, Don Cappella, li isla morna la Grand Prix? Sorry, mister, e ti stanna Don Cappella? Le, ma lascia un po' cantato. Consegna! Davvero, è dintaglia la brota. Col cadello, il re ci ha voluto, eh? Col cappella mi hai visto, hai attato, ora è successa. Thank you.
Imma ux taħwitaw. Skont il-mappart niġi minnaw imma disqaq. Għaj kollu mullura. Kollu sew, Johnny! Kollu sew, togħodi. Sejjer issa, nitkolla antroġenja. Tajt min se jirbaħ mir? Tajba din, tajt musa toħoda beti bl-skuter. Ma tistax tajta. Inti bħali tafa l-istoria tal-fenek u l-fekruna. Safrat tant il-fekruna, rebħet. Tak, mux s-sur Gawdenz li ġej? Iva s-sur Gawdenz, juħa juħoda għanna xar telef li gra ġewa. Eja s-sur Gawdenz! Tista taj li kif dejjem edin niġu f'di l-istess triq. Jiena qed nimxi skont l-indikazzjoni qed jgħandi fuq il-mappa. Kieku qed timxi fuq il-mappa, kieku ma rispiċċaw xaw, imma kif ma tagħmel xejn tajjeb. Isma' intom ukoll qed tispiċċawgħu. Mhux maħabba dal-mitruħ. Da kif iddawwar fejn dow dejjem qed nispiċċaw jien. Inti mhux il-kappilla. Il-kappillan ejjel. U rrid sodisfazzjon. Kif indur fejn indur skont il-mappa, nerġa' sibruħ fl-istess post. Malaw kellna nispiċċaw. Jiena ntlift. Qed inxob xi ħaġa tintenaw u naqta' rasi barra li dixxa ħaġa tinten moħħad ħlief is-sur Gawdenz. Imxu morru kollha lejn il-pjazza u naħdu s-sodisfazzjon. Imxi. Morru pjazza? Il-pjazza. Itla ġorġ ammarru! Għal-pjazza mela! Da xejfi sere? Tajtuna mappa, li d-dur fej d-dur skont il-mappa, tiġi fl-istess triq. Skużi, tafx, jien tajtkom il-mappa, illi tan il-Warden. Żon ftit ħalli nara. Kif trid tara, mhux bħal tagħna għandek sur Gawdenz. Jien milli ma nistax nifhmu kif inti wasalt qabilna u aħna spiċċajna fl-istess triq in-naħa l-oħra. Żomm daqsxejn ħa nara. Qed tara ruħi kemm inti injorant. Għax il-Warden ma tagħmel il-fotokopis tal-mapeb. Għamilhom bil-maqlub. U jien insertajt, rajt il-mappa tajba. Kellu raġun, Dottor Lorenz, għaw, mela t-torto dak il-hamster ta' Warden kien. Jien rrit il-ħamsin lira l-ura. Jien mhux għall-ħamsin lira, imma dan ingan. Le, anka jien rrit il-ħamsin lira l-ura. Ma żgħon daqsxejn, jiena x'għandix naqsam. Le,
Basati, ja habib. Sor Gawdenz. Xatt istaġa proġer għaxet taranija? Aħna għanna, laqa tal-komitat. Naf, infatti, għabbat il-kalċina biex jamel laqa ta' malajr. Imma, għandek kebda autorita li tkun dil-laqa. Għak taħse? Jien issa jien il-president u jien tlajt b'elezzjoni ħilsa, veru? Għala, Roger. Mhux aħjar tiftaħ it-timpani ta' wudnek soħħa tisma tajjeb għax naħseb illum ħad jieħu is-sorpriża ta' ħajtek. Mela skontent, Roger. Inti tħalt f'konvenju ma' sitlante u kellek ittieħ flat bit-tlettek mamar tas-sodda, veru? Ekku. U lilek għamillek irċevuta, veru jew le? Sku, għandek il-provi. Aha, u għandek il-provi. Ġetieħ, mi feċ b'dani? Mela, tista' tgħidli x'fija l-irċevuta, Roger? Tibbedi, mhux l-ammont ta' flus li tajtu, u d-data, u l-ferem kollox. Kollox sew. U x'numru għandha? 0057. Huwa? U di? 0057. Qed tara, Roger, sitlart għamilek irċevuta doppja l-istess. Waħda tal-ilek. U l-ora tal-ili. Daħabik. Daħabik, jan. Ekku. U l-flet. Fortunatament, inkont fuq konvenju. Allura nistgħu nafdu l-ura. Ħanajlek ġakel l-inspettur. U għandu juhu ksib l-individu. Skużani, sur Gawdenz, imma jek għaj fuq il-kelma tija, u. Ah, ara l-ministru. Insellimlek minn hawn, mill-baħar. Insellimlek jien ukoll. Tista tgħid li x'barbu li qed tagħmel b'dik l-imbirka Grand Prix li vvintajtli. Fejn huma s-sewwieqa li wegħdni barranin? Fejn huma l-flus tar-raħal li kellna ndaħlu? Fejn huma l-10,000 lira premju, Sur Gawdenz, fejn huma dawn? Skużani, Sur Ministru, ma nafx għalfejn qed tinkwieda daqshekk ta'. Għalli ħares aħna nsaqsuk fejn huma l-miljuni tal-poplu Malti hemm għax dik ħasħażin ieħor. Ġenjali, mux tassew! Renzo! Bżon ta' meklet kwarti ta' għra l-kawti, kol il-kawti, mux il-kawti. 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 Tinna xussur Gawdenz il-min ħafuġom il-floku. Mala fjena xe. Min band għandek mittel fraġuna l-avukat ħal. Anyway.